X'inhi din l-ossessjoni biex tipproteġu lil Keith Schembri u Chris Cardona u twadbu kollox fuq Jorgen Fenech. Din kienet waħda mill-aktar dikjarazzjonijiet qawwija tal-Avukat Charles Merċieqa waqt li kien qiegħed jindirizza lil ġurati e kif id-diviża komplit tressaq l-argument tagħha. L-Avukat Merċieqa insista li l-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia naqset milli tiġbor u tressaq evidenza kruċjali filwaqt li qal li kieku ġabret l-evidenza kollha Jorgen Fenech mhux qiegħed fl-isbarra. Wastaqsa għaliex jekk il-prosekuzzjoni tantemmen fix-xhieda ta' Melvin Toma ma resqitx persuni li Toma stess semma fosthom Mario De Giorgio u Derin De Bono Topo. Wastaqsa jekk il-prosekuzzjoni u xed tibża li xi ħadd igiddeb lil Toma. Id-diviża qajmet ukoll mistoqsijiet dwar in-nuqqas ta' call profiles ta' Jorgen Fenech għall-2017 u l-2018 kif ukoll dwar il-mobiles ta' Keith Schembri, Kenneth Camilleri u Johan Cremona. Dwar Schembri, Merċieqa qal li minkejja li jismu kienet jissemma b'allegazzjonijiet serji, il-mobile tiegħu ma ġiex ikkonfiskat u d-dejta tiegħu ma ġietx estratta. Merċieqa sostna li ġimgħa wara tfittxija fid-dar ta' Schembri dan sansitra der quddiem l-investigaturi bil-mobile fideh. U tkellem ukoll fuq is-Secret Service u staqsa kif wara xhur isegwu l-klikka tal-Potato Shed ma semgħu xejn dwar dak illi kien qiegħed iseħħ. Alla jbierek ma semgħu xejn, zero, staqsa l-avukat tad-diviża, filwaqt li insista jew inkompetenti jew kompliċi. Merċieqa kompla jqajjem dubji dwar il-mottiv u qal li jekk Daphne Caruana Galizia kellha tinqatel biex ma tippubblikax informazzjoni li se tagħmel ħsara elettorali, kien jagħmel aktar sens li dan iseħħ qabel l-elezzjoni. L-avukat jistaqsi x'għandu x'jaqsam mal-elezzjoni Jorgen Fenech waqt li qal li r-riżultat ma kienx se jaffettwah. Skont id-diviża għalhekk il-qtil ma kienx motivat minn biża' dwar li Caruana Galizia kienet se tippubblika, iżda Merċieqa insista li dan kien att ta' vendetta minn xi ħadd għal dak illi kienet diġà kitbet fuq. L-avukat tad-diviża attakka wkoll il-kredibilità ta' Melvin Toma u staqsa għaliex Toma għandu jikdeb meta ngħata proklama u seta' skontu jgħid il-verità mingħajr il-biża' li jittieħdu passi kontrih. U sostna wkoll li Toma ma kienx obbligat lejn Fenech minħabba tax stand, iżda argumenta li kellu għalfejn ikun obbligat lejn l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar illi kien taħ il-proklama. Id-diviża komplet tiffoka fuq Keith Schembri Merċieqa jgħid li r-recordings illi Toma allegatament kellu miegħu qatt ma waslu fil-qorti. All roads lead to Keith, insista Merċieqa, waqt li rrefera wkoll għax-xhieda ta' Fenech dwar 30,000 euro li skontu Schembri kien ħallas fl-2015. Merċieqa mar pass oltre u ddikjara quddiem il-ġurati Keith Schembri ikkummissjona dan l-omiċidju u qal li Schembri missu jisħi jekk kienu li jorna l-qtil u sostna li l-ammont ta' gideb illi ntqal biex dan jinħeba huwa enormi. Merċieqa argumenta wkoll li l-prosekuzzjoni ossessjonat ruħha fuq l-elettrogass meta Daphne Caruana Galizia kienet tinvestiga qatt ta' stejjer oħrajn fosthom dwar il-Panama Papers, il-beħ tal-passaporti, e-grant u allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Merċieqa sostna illi Jorgen Fenech diġà ħallas 5 snin minn ħajtu wara li fi kliemu daħal bejn il-basla u xrita. U kien hawn illi reġa' indirizza direttament lil ġurati u qalilhom biex ma jabbuħx ta' dak illi mhuwiex tiegħu. Merċieqa insista illi investigazzjoni serja trid tinvestiga lil kulħadd u tiġbor kollox mhux lil min trid int u tażel int. U fakkar lil ġurati illi jekk mill-provi jibqa' dubju raġonevoli ma jistgħux isibu lil Jorgen Fenech ħati.